Nsibu numru 1. Merbħa għal din iċ-ċelebrazzjoni f'dan is-santwarju inserbu wkoll dak kollha li qegħdin maqgħudin magħna bil-mezzi soċjali. Għalhekk fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li maħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Kull darba li nkunu msejħa biex niġu nisimgħu l-kelma tal-Alla hija grazzja kbira. U anke llum għandna kelma ta' tama kbira. Anke jekk forsi mhix dejjem nistgħu nemmnu ħafna li Alla jaħfer kollox u jaħfer il kulħadd. Imma quddiem din l-imħabba kbira ta' Alla hemm għażla jew naċċettawh għax nemmnu u ngawdu s-salvazzjoni jew inkella forsi nistgħu nirrifjutaw għax inġibu skuża għax dak hekk u għax dak hekk għax jgħidilna wkoll li ebda profeta mhu milquh minn niesu. Aħna naħseb qegħdin hawnhekk għax nemmnu u naċċettaw l-istedina ta' mħabba ta' Alla. Narfu għalhekk it-nuqqasijiet tagħna biex flimkien nitolbuh maħfra. Nistqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jingħadni b'ħafna bil-sieb, bil-kliem bil-emin u billi ħallejt birjieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li nimqazza Marija dejjem Verġni lill-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfirna d-dubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Il-Udissa din nofruha suffraġġju ta' Marija Bonnici u Anna Bsajra. Nitolbu. Kun dejjem twajjeb mulej mal-Knisja tiegħek, żomma safja u wettaqa u billi mingħajrek ma tistax tibqa' sħiħa. Mexxina dejjem bil-grazzja tal-kelma tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien Naaman, il-kmandant tal-eżerċiti tas-Sultan ta' Aram, kien kbir quddiem sidu u dan kien iġibu ħafna għax bih il-mulej kien tar-rebħa lill-Aram. Iżda r-raġel għad li soldat qalbini kien lebruż. Ħarġu l-Aramin bil-ġgajgiet tagħhom u mill-pajjiż ta' Iżrael ġiebu magħhom tfajla żagħżugħa li saret il-qaddejja ta' mart Naaman. Darba qalet lil sida mhux li kien sidi jmur quddiem il-profeta li hemm f'Samarija għax kien ineħħilu l-lebra li għandu. Naaman daħan ikellem lil sidu u qallu dan u dan ma qalet iż-żagħżugħa li ġibna mill-pajjiż ta' Iżrael. U s-Sultan ta' Aram qallu
aqbad umur. Issa nibgħat ittra lis-Sultan ta' Iżrael. U mar u ħamiegħu 10 talenti tal-fidda, 6,000 xekel tad-deheb u 10 tibdiliet ħwejjeġ. U lis-Sultan ta' Iżrael wassallu littra li kienet tajt hekk: kif tasallek din littra, ara inkun batlek il-qaddej tiegħi Naaman biex neħħilu l-lebra li għandu. Malli qara littra s-Sultan ta' Iżrael ċarrat il-bisu u qal: mela jien xi Alla, nagħti il-mewt u nagħti il-ħajja biex dan bat li bniedem ħanneħħilu l-lebra minn fuqu. Mela kunu għafu u waraw li dan tassew qiegħed ifittex li jaqbad miegħi. Issa ġara li Eliżew, il-bniedem ta' Alla, sama lis-Sultan ta' Iżrael kien ċarrat ħwejġu minn fuqu u għalhekk bad jgħidlu: dan għaliex ċarrat ħwejġek minn fuqek? Ħajjiġi għandi u jkun jaf li hemm profeta Iżrael. U mar Naaman biż-żwiemel u l-karrijiet tiegħu u waqaf quddiem il-bib tad-dar ta' Eliżew. U Eliżew batlu messaġġier jgħidlu: mur inħasel 7 darbit fil-Ġordan u ġismek jerġa' jindaflek. Naaman iżda saħaq u telaq. Ara, qal, jien bejni u bejn ruħi li ju kien se jaqbad u joħroġ, jieqaf qudiemi u jsejjaħ isem il-mulej, Alla tiegħu, u jxejjer idu fuq il-ġrieħi u jneħħili l-lebra. Jaqgħu Abana u Farfar, ix-xmajjar ta' Damasku, mhumiex aħjar mill-ilmijiet kollha ta' Iżrael? Ma nistax ninħasel fihom u nindaf, u dar u telaq b'saħħna. Imma l-qaddejja tiegħu resqu jkellmuh u qalulu: Missier, li kieku l-profeta qallek xi ħaġa kbira ma kontx tagħmilha? Mela kemm iżjed meta qallek inħasel u tindaf. Niżel fil-Ġordan u għodos 7 darbiet, bħalma qallu Eliżew, il-bniedem ta' Alla, u ġismu reġa' sarlu qisu l-ġisem ta' tfajjer żagħżugħ u ndaf mill-lebra tiegħu. U reġa' lura għand il-bniedem ta' Alla u kull min kellu miegħu daħal waqaf qudiemu u qallu: ara, issa naf, iva, li ma hemmx Alla ieħor fid-dinja kollha, ħlief f'Iżrael. Ilqa' nitolbok dan ir-rigal minn għandi il-qaddej tiegħek. Il-kelma tal-mulej: roddu ħaj lil Alla. Ruħi għaċana l-Alla, ruħi għaċana għal-Alla. Bħalma żżira tixxennaq għan-nixxijat tal-ilma, hekk tixxennaq ruħi għalik u Alla. Ruħi għaċana għal-Alla. Ruħi għaċana għal-Alla. Għal-Alla l-ħaj. Meta niġi u nara wiċċ Alla? Ruħi għaċana għal-Alla. Ibgħat id-dawl tiegħek u s-sewwa tiegħek huma jmexxuni, iwassluni sal-għolja mqazza tiegħek u sal-irejjex tiegħek. Ruħi għaċana għal-Alla. U nidħol ħdejn l-altar ta' Alla, ħdejn Alla, ferħ u għena tiegħi. U rrodlok ħajr biċ-ċetra u Alla, Alla tiegħi. Ruħi għaċana għal-Alla. Inqumu għal-kelma tal-Evanġelju. Jien lil-mulej nistenna, ruħi f'kelmtu tittama, għax għand il-mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu ġie Nażaret daħal fis-sinagoga u qal lill-ġemgħa: tassew ngħidilkom, ebda profeta ma jilqgħu tajjeb f'pajjiżu, għax ngħidilkom is-sewwa, kien hemm bosta romol f'Iżrael fi żmien Elija, meta s-sema baqa' 3 snin u 6 xhur magħluq u waqa' ġuħ kbir fil-pajjiż kollu. Madankollu għand ħadd minnhom ma ntbagħat Elija, imma għand waħda armla minn Sarafta ta' Sidon, u kien hemm bosta lebrusi f'Iżrael fi żmien il-profeta Eliżew, imma ħadd minnhom ma ġie mfejjaq ħlief Natan tas-Sirja. Meta semgħu dan fis-sinagoga, kulħadd imtela b'kolla. Qamu u ħarġuh il-barra mill-belt, ħaduh fuq xifer irdum tal-għolja li fuqha kienet mibnija il-belt tagħhom u rridu jixtuh minn hemm fuq għall-isfel. Iżda huwa għadda minn ġanofthom u baqa' sejjed. Il-kelma tal-mulej. Kemm għandna grazzja kbira nisimgħu kelma hekk sabiħa. Minn ġenb sabiħa għaliex jekk naċċettawha ingawdu is-sabiħ, it-tajjeb, is-salvazzjoni ta' din il-kelma. Imma jekk mill-banda l-oħra jiġuna xi dubju jew ma nemmnux ċerti pjanijiet ta' Alla, tkun daqsxejn diffiċli. Qegħdin fi żmien ir-Ramadan, żmien ta' grazzja, hawnhekk qegħdin biex niċċelebraw din il-qudiesa u din il-kelma tal-Alla. X'tgħidilna? L-ewwel nett li Alla batt lill-ibnu biex isalva d-dinja kollha. L-aħbar it-tajbija din illi Alla tant ħabb lid-dinja li batt lill-ibnu biex min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bax lill-ibnu biex jikkondanna u jiġġudika id-dinja, imma biex id-dinja, jiġifieri l-bnedmin, isalvaw permezz tiegħu. U hawnhekk tidħol daqsxejn ta' problema għalina. Għax aħna nemmnu li Alla jħobbna, Alla jaħfrinna, imma nemmnu li Alla jaħfar anke l-iktar persuni ħżina li hawn fid-dinja. Mhux faċli temmen li pereżempju mingħajr ma niġġudikaw. Dak kollha li huma operaturi, jiġifieri ħaddiema tal-ħażen, tad-dnub, ta' inġustizzji, ta' vjolenza u l-bqija. Il-ħażin li hawn madwarna. Mhux faċli, darba kien tqajt ma' wieħed kien xeħ u din nitkellmu fuq din l-imħabba universali li Alla għandu bnedmin. U għalli ma nistax nemmen. Għal ma nistax nemmen kif Alla jista' jaħfirli dak kollu li jien għamilt. U għalli ħafna x'għamilu m'għamilx għax kien fiqrar. Għalli ma nistax. Qedlu minn ġabba għandek raġun, għax jekk inti ma taħfirx, ma tistax temmen li Alla jaħfir. Insomma, għadin. Għaliex diffiċli? Għaliex aħna għandna ġustizzja tagħna. Smajna żewġ episodji sbieħ illi Alla permezz tal-profeta, jiġifieri ta' bniedem magħżul minnu, wassal il-fejqan, salvazzjoni, għal tnejn min-nies illi kienu ma kinux mill-poplu ta' Alla, mill-poplu Ludi. Kemm Naaman illi kien mis-Sirja u kemm dik l-armla ta' di Sarafeta illi ma kellhomx xaqsmu mal-poplu ta' Alla. X'ħin il-koetani ta' Ġesu ta' Nażaret, x'ħin semgħu lil Ġesu jgħidilhom illi ebda profeta mu mill-quf minn niesu, dan ħadu għalihom. Għaliex? Għax illum kienu jaħsbu li s-salvazzjoni ta' Alla hija lihom biss. U ġa mill-Antik Testament rajna illi Alla iwassal il-qawwa tiegħu anke lil dawk li ma kienux jistennewha. Tant illi
x'kien il-profeta kif smajna fl-ewwel qari qallu mur inħaseb fil-Ġordan, dak qallu huwa bżonn fil-Ġordan ma tistax immur fiex mar iktar kbira, imma kienet sinjal ta' Alla. Issa hawn kien għaqlilna xi kultant jitlobna affarijiet li ma nistax nifhmuhom, imma jekk naċċettawhom nimtlew bil-ferħ fil-qalb, anke fost ħafna diffikultajiet. Għax il-pjanijiet t'Alla huma dejjem ta' mħabba u dejjem biex isalvaw, imma xi kultant aħna bnedmin dgħajfin forsi ma naċċettawx dak is-sinjal li jalli nqeda bih biex isalvana. Prattikament kif nistgħu ngħixu din it-tama dan iż-żbuħija tal-kelma t'Alla? Illi nippruvaw illi f'dik is-sitwazzjoni li jġibna li ma ħaġa llum iddejjaqna u ma nifhmuhiex. Flok noqogħdu forsi ngergru u forsi ngħidu Alla iwa din tlabtni, ma nistax ngħidilu billi tlabni din trid tgħidli xi ħaġa u int għax missier tridni l-ġid tħobbni. Allura nagħmel mixja biex naċċetta dik il-preżenza ta' mħabba t'Alla f'dik is-sitwazzjoni umanament diffiċli. U din hija s-sabiħa tal-kelma t'Alla illi kapaċi mid-dlam tad-dina d-dawl, midwejja għas-serenità. Xi tlabna fis-salm responsorjali? Ruħi għaċċana għal Alla. Iktar ma tixtieq tiltaqa' ma' Alla, iktar issibu. U ssibu mhux il-mod li trid int, imma li jrid hu. Issa l-kelma t'Alla lilna min se wassal lilna? Biex il-Knisja. U kemm il-darba nikkritikaw il-Knisja. Naħsbu li għax nikkritikaw l-Isqof jew il-Papa jew min. Ma l-Knisja hu aħna. Alla qiegħda bina anke biex iħabrilna l-kelma tiegħu għas-salvazzjoni tagħna, imma jekk ruħna hija ċċana l-Alla niltaqgħu miegħu żgur. Din hija l-garanzija għax Alla Kristu għedna li hu se jkun magħna dejjem. Allura jekk jien nemmen li Ġesu l-grazzja tiegħu t-tjubija tiegħu qiegħda miegħi. Anaqta' qalbi quddiem id-diffikultajiet, quddiem is-salib. Anke Ġesu kien daqsxejn ittantat ukoll li jwarrab is-salib qabel il-passjoni. Ma x'qal? Missier, tkun dak li trid int. Ejjew nitolbu l-mulej l-Ispirtu t'Alla jagħtina dan l-aċċ għal Alla. Speċjalment f'dan iż-żmien tar-Randan nippruvaw insibu mod kif nesperjenzjaw il-ħnina u l-maħfra t'Alla biqrara sura ta' nies. Mhix dik li tiġi dak iż-żewġ minuti jekk mhux wara l-qudiesa qabel ma joħroġ is-saċerdot għalik. Tiġi ftit qabel fil-każ. Hawnhekk fis-santwarju, grazzi għall mulej, dan is-servizz ta' mħabba ta' Alla permezz ta' qrar hawn ħafna preżenza tagħna saċerdoti u ħafna nies ukoll li jsibu l-komfort tal-maħfra ta' Alla. Ejjew inħallu l-Ispirtu t'Alla idawwalna biex bis-sinjali li Alla jagħżel għalina aħna naċċettawhom biex nimtlew bis-serenità. Ħuti Jeżis, nitolbu lill-Alla missierna biex aħna nagħtu widen għall-kelma tiegħu f'dan ir-Randan ngħixu miġdid il-fidwa li kisbilna bit-twelli ġdid tagħna fl-ilma tal-Magħmudija. U għalhekk ngħidu, mulej oħloq fija ruħ ġdida, mulej oħloq fija wġdu. Għal-katekumeni dawk li jippreparaw għal-Magħmudija li f'dawn il-ġranet tar-Randan iħejju ruħhom mill-qrib ħalli jersqu lejn il-Magħmudija fil-lejl qaddis tal-mulej biex isibu s-salvazzjoni tagħhom. Nitolbu għal dawk il-bnedmin li ma jridux iħallu l-kelma tiegħek biddilhom u jippreferixxu
li jibqgħu fl-irsiela tad-dnub nitolbu. Mulej oħloq fija ruħ ġdida. Għal-ħutna lebrusi f'Malta u fid-dinja u dak kollha li jkunu esklużi mis-soċjetà biex isibu għajnuna mill-familjari u minn dawk li jikkurawhom u jħossu li għandhom kontribut x'jaqtu fis-soċjetà nitolbu. Mulej oħloq fija ruħ ġdida. Għalina biex nersqu bil-fiduċja lejn is-sagrament ta' qrar u nagħmlu emejjer xierqa ta' konversjoni tal-qalb nitolbu. Mulej oħloq fija ruħ ġdida. Bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu nitolbu għal dak kollha li jixtiequ l-grazzja tal-Alla, tal-konversjoni, tas-salvazzjoni, tal-fejqan, tal-kuraġġ biex il-mulej jasal għandhom bil-grazzja tiegħu permezz tal-istess Knisja, permezz ta' ħudna, permezz tagħna biex iwasslu s-serenità u l-paċi tal-kelma tal-Alla nitolbu. Mulej oħloq fija ruħ ġdida. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, la parola di Dio oggi ci invita a riconoscere il perdono e la salvezza gratuita che Dio Padre ci manda per mezzo della Chiesa e dei suoi sacramenti. Fa che in questo tempo di Quaresima viviamo in unione di preghiera con il Signore e tra di noi, facendosi prossimo l'un l'altro. Preghiamo, nitolbu, mulej oħlaq fina ruħ ġdida. U fl-aħħar nitolbu wkoll skont l-intenzjoni personali tagħna. U Alla misser il-ħnina, ibad id-dawl tiegħek u l-verità tiegħek biex imexxuna f'ħajjitna, ħalli nersqu bil-ferħ lejn il-mejda tal-kelma u tal-Ewkaristija u naqilgħu il-maħfra li nixtiequ bi Kristu Sidna. Insibu numru 3. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex din l-offerta li qegħdin nagħmlulek bħala għaddejja tiegħek int biddilha fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Inmulej magħkom, nerfu qlubna l-fuq, niżukkaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew mulej mis-sera dis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna. Nidolodu u f'kull sitwazzjoni irrodulek ħajr. Int ritna irrodulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb. Ħalli hekk aħna midimmin irrażlu fina id-drawwieħ żina
u nejnu l-ħotna fil-bżon biex inkunu nixbħuk fit-tiba tiegħek. Għalhekk mal-tajja tal-anġu qaddisin flimkien mal-bnedmin ta' rida tajba aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek qaddis, qaddis, qaddis. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull tusija. Qaddes għalhekk li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs, rat il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja bis-salik u l-awment tiegħek inti rżejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awment ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħaj għax għoġbok tilgħana hawn quddiemek biex ngħaduk. Miċ-ċakontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisem wieħed li jinna nirdu sem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxejda mad-dinja kollha. U għattaf li mħabba flimkien mal-Papa Ljum, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu li jint ksib talik. Ftakar f'ħutna Marija Bonnici u Anna Bsajna li joġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar ukoll f'dak ħutna u qrabatna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġim qazzhom Alla, San Giuseppe, l-Apostoli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla l-missier jallimna Ġesu isib kull mezz biex min jagħmel xi ħażen, speċjalment jirrifjuta l-imħabba ta' Alla, Alla l-missier l-istess isib mod, mezz u ħin biex jikkonverti u jaħfer il-bnedmin. Lilna permezz tas-sagramenti dak li nemmenu bih għax Kristu huwa s-salvazzjoni ta' kulħadd, isib il-mod meta, kif u fejn biex dejjem nistgħu nafhmu aħna, imma kulħadd imur il-ġenna min jemmen fi Kristu. Jew fil-ħajja umana, jew fil-ħajja fil-pjan ta' Alla. Għalhekk Alla tagħna huwa kbir. Irrid isalva l-bniedem li ħalaq fuq l-immaġni tiegħu. Ejjew nitolbu għalina biex nesperjenzaw b'serenità u b'ferħ il-maħfra tal-mulej. U fl-istess ħin nitolbu wkoll dak ħutna biex jesperjenzaw kemm hu sabiħ il-ħnina kbira ta' Alla lejn kull bniedem. U għalhekk ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawet jitqaddes ismek, tiġi saltnata. Ħobżna ta' kuljum għatina llum
اغفرنا ذنوبيتنا بحال ما نغفروا لمين هاتي علينا لا تدخلناش في الجري إذا رزنا من دني أخلصنا نطالبوك مولاي من كل دني أعطينا في طيبتك الباce في زمينا باش نكونوا خير سردية من ذنوب ومهارسة من كل انكوات احنا ونستناو ونطمعوا إلينا والمجة الصلبة سلطانا بجيسو كريستو. مولاي جيسو لقيت الأبوستل تيك إنهار لكم إسلام نعطيكم إسلام تيك لا تخلص لين الذنوبات تاعنا إذا هارس لين الفيدة دا الكنيسة تيك أعطي إسلام والعقدة اللي ينسرد فيها إنك تعيش في السلطان على دايم تدايم. الباce تا جيسو كن دايم معكم. أعطوا سينيال تا باce للشوشي. الجسم والدم تا كريستو فدان الكالتشي اللي صار نتقربوا بيهم يكون يسوونا على الحياة تدايم. حرفت الله مولاي جيسو كريستو يتقربينا ما تكونش تكون دانا هي إذا في طيبتية تكون عليها هلسان أفريقان تا الروح والجسم. دانو جيسو السالفاتور tal-umanità. Dan il-ħaruf talla li jnaħħi id-dnub tad-dinja. Ħejnin aħna il-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristi ħarisna l-ħajja ta' dejjem. Insibu in-numru 10. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Għax salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtina. Nitolbu. It-qarbina li għamilna fis-sagrament tal-Ewkaristija naddafna ruħna u taqadna bejnietna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom.
qabel ma nitolbu l-barka fuqna, ngħidu li tava Marijiet il-Madonna kif talbet il-Karmi Grima u llum titlob lilna wkoll biex ngħiduhom. Ngħiduhom għall-bżonnijiet tagħna ta' dawk li dejjem jitolbuna biex flimkien hawnhekk f'dan is-santwarju nitolbu għalihom u għal dawk li forsi qegħdin jaqtaw qalbhom mill-ħnina ta' Alla dan iż-żmien tar-Ramadan. Ejjew nitolbu lill-Madonna biex il-Knisja tkun dejjem strument ta' maħfra ta' ħnina għal midimmin kollha. Fidi nitolbu flimkien. Sliema lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, immirkintu fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-timlin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliema lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, immirkintu fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-timlin, issa u fis-sija tal-mewt Sliema lik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, immirkintu fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-timlin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarsek fuqna dejjem żomm. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj lil Alla. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Lilek ukoll. Numru 11.